Il-jiem ta' qabel il-miliet u dan tmiem il-ġimgħa kienu mill-aqwa settur turistiku fil-Gżira Awċija. Operaturi fis-settur jgħidu ma' One News li għalkemm kien mistenni li jitilgħu ħafna Maltin, l-ammonti li telgħu qabżu kull aspettattiva. Ikkuntattjat minn One News il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu Joe Muscat ikkonferma dan u qal li l-kummerċ f'dan il-perjodu kien wieħed pożittiv ferm. Din is-sena is-settur turistiku qed jirrapporta li kellu business tajjeb, sija dak li għandu x'jaqsam fir-restaurants tal-diversi stabbilimenti, anke dawk tal-lukandi, kif ukoll issa dal-aħħar anke fl-akkomodazzjoni. Seta' jikkonferma dan kollu iċ-Chairman tal-GoZo Channel ġew Kordina li nnota kif it-temp kien wieħed li għen biex eluf imorru għal bosta attivitajiet organizzati f'Għawdex. Fuq kollox għal Kordina minn dak li rriżultalu jista' jkun li din il-ġimgħa kienet fost l-aqwa f'dan il-perjodu f'kull żmien. Iżejjed ngħid illi l-bieraħ biss jiġifieri s-sibt il-kumpanija GoZo Channel ġarret lejn Għawdex aktar minn 10,500 passiġġier u aktar minn 2,500 karozza. Dawn huma figuri rekord għax-xahar ta' Diċembru u wieħed jista' jqabbelhom mal-aqwa weekends ta' Awwissu. L-indikazzjonijiet juru li dan il-miliet ser ikun wieħed mill-aqwa jekk mhux l-aqwa miliet li qatt kellu Għawdex. Il-kap eżekuttiv tal-GoZo Tourism Association ukoll innota kemm huma importanti l-attivitajiet li qed ikunu organizzati f'Għawdex. Dan ovvjament ukoll huwa dovut għad diversi attivitajiet konnessi u marbuta mal-miliet li qed jiġu organizzati dan l-aħħar prattikament fejn għandna x-xahar ta' Diċembru huwa kollu mimli attivitajiet dwar il-festa tal-miliet u allura dawn joffru attrazzjoni fl-issuq mhux speċjali dak domestiku. U biex il-GoZo Channel tlaħħaq ma' dawn l-ammonti kbar tan-nies, minflok bdiet taħdem skont il-ħin, bdiet taħdem bi 3 vapuri il-ħin kollu. Fil-fatt il-bieraħ il-kumpanija GoZo Channel qiegħda taħdem shuttle u bit-3 vapuri u nexxielna għalkemm kien hemm xi ħin li kien hemm ħafna nies li forsi stennew għal madwar siegħa ċirkewwa, però sar minn wara nofsinhar il-kumpanija nexxielha ġġorru l-passiġġieri kollha u l-karozzi kollha li kien hemm iċ-ċirkewwa.